L-eks segretarju permanenti Chris Chantar approva l-ħlas ta' kors lil martu Eleanor Chantar, kors illi sewa €400. Dan il-kors li kien jirrigwardja l-qari tal-provi tal-Malti tħallas mill-kumpanija Wayserve, kumpanija li kienet taqa' wkoll taħt il-Ministeru ta' George Pulicino. Chris Chantar kien ħoloq ukoll kariga maniġerjali fih dan il-Ministeru ta' Pulicino sabiex bekk ikun jista' jakkomoda lil martu bl-aħjar mod possibbli. Għal dan ix-xogħol Eleanor Chantar kienet ħalset madwar €12,000 f'sara fuq medda ta' 3 snin. Dan kollu jqajjem numru ta' mistoqsijiet fuq ksur sfaċċat ta' regolamenti taċ-ċivil, hekk kif jidher ukoll li l-bord tal-għażla li ngaġġa lil mart Chris Chantar kien inħatar ukoll minn Chris Chantar innifsu. Chris Chantar kien beda l-karriera tiegħu fiċ-ċivil bħala manager fil-Wayserve u baqa' dejjem javvanza, hekk kif għal dawn l-aħħar 10 snin kien spalla tal-eks Ministru George Pulicino. Dan jista' jidher biċ-ċar kif kienu l-istess Chris Chantar u martu Eleanor Chantar illi ħadmu fuq diversi attivitajiet tal-kampanja tal-eks Ministru Pulicino, fosthom fl-attività Festa Ħut li din is-sena minflok saret f'Marsa Xlokk ittellet lejliet l-elezzjoni fi Pjazza Spinola, il-qalba tad-distrett ta' George Pulicino. Sadan it-tant għalkemm qed jaffaċċja dawn l-allegati regolaritajiet kollha Chris Chantar kien wieħed miż-żewġ segretarji permanenti li maċċettawx li jirreżenjaw wara l-elezzjoni ġenerali li għaddiet sabiex bekk ikunu jistgħu jibqgħu jitħallsu tax-xogħol illi mhumiex qed jagħmlu bħalissa.